Kienu diversi l-għalliema, studenti, ex-studenti u personalitajiet pubbliċi li fil-medja soċjali ikkritikaw bil-qawwi tkeċċija ta' Mario Malija minn kap tal-Kulleġġ San Albert il-Kbir li jifforma parti mill-Provinċja Dominikana Maltija. Il-ġenituri tal-istudenti ġew infurmati b'din l-aħbar u wkoll li r-rettur tal-iskola Patri Aronzara Dominikan se jkun qed iservi bħala kap ta' skola b'mod temporanju. Malija li kien ilu surmas ta' din l-iskola tal-Knisja għal 16-il sena għamilha ċara mal-medja li ma kienx hu li telaq imma li tkeċċa minħabba dik li fl-ittra ta' tkeċċija ġiet deskritta bħala insubordinazzjoni aggravata. U akkummenta li taħt it-tmexxija tiegħu fl-iskola kienet qed tissawwar komunità inklużiva u diversa bit-tfal ta' kull tip ta' kull reliġjonijiet u orjentazzjonijiet differenti u anka ta' ġeneri differenti. Spjega li dan fisser li l-iskola kellha taħdem biex tiżgura li kull tifel u tifla jħossuhom parti minnha. Għal dan il-għan ittieħdu diversi inizjattivi li waħda minnhom kienet tinvolvi l-ħolqien ta' kultura ta' tlaqqih permezz ta' spazju apposta fil-kurrikulu li kien jismu Meet. Permezz ta' dan l-ispazju studenti minn reliġjonijiet differenti setgħu jiltaqgħu u jiddiskutu x'jagħmilhom differenti u jitalmu jirrispettaw dawn id-differenzi. Mario Malija l-menta li r-rettur u l-bord tal-kulleġġ iddeċidew li waqfu dan is-suġġett li ilu hemm sentejn u qal li l-bord li twaqqaf wara li kien iddaħħal dan is-suġġett qallu li ma kienx jaf bis-suġġett. Malija qal ukoll li l-bord waqqaf inizjattiva oħra li kienet ittieħdet mill-iskola dik tal-ħolqien ta' kooperattiva irreġistrata minn numru ta' membri tal-istaff b'ħsieb li jiġi provdut xogħol sinifikattiv għal studenti li jsibuha jibsa biex isibu xogħol. Żied jgħid li l-bord lanqas ma kien kuntent bl-involviment tiegħu fl-ADPD. Il-medja tal-Knisja rrapportat li hija informata li d-deċiżjoni hija relatata ma' differenzi ta' policy u kwistjonijiet maniġerjali. Irrapportat ukoll li l-bord tal-kulleġġ filwaqt li qal li huwa aktar xieraq li jirrispetta l-konfidenzjalità tad-diskussjonijiet u jgħid li l-edukazzjoni holistika u l-benesseri tal-istudenti se jibqgħu ta' prijorità u li l-iskola se tibqa' taħdem għal dan il-għan.